Mill-Gaming Authority għandi l-Kane Side miegħi kemm qed nieħu gost li diġà għandi l-konoxxenza tiegħu għadna nitkellmu ftit u żguru mhux forsi ħadd tkun sezzjoni verament interessanti. Il-lob tal-azzard. U ħanitkellem b'mod ġenerali ta' mhux biss fuq l-anzjani iżda wkoll fuq il-lob tal-azzard li aħna bħala familji Maltin u Għawċin donnu illi aħna imdakrin illi nilagħbu. Il-lob huwa sabiħ illi tilab fih il-vantaġġi tiegħu, però kif jaf kulħadd fl-esaġerazzjoni bħal kull kollox fih l-iżvantaġġi tiegħu. U għandi da suġġett għaliex xtaqt ukoll wara li ħanaraw din il-promozzjoni nindunaw kemm anki wkoll it-tfal irridu noqogħdu attenti kemm idumu fuq id-device tagħhom xi jkunu qegħdin jagħmlu li eventwalment dan imbagħad minn logħba normali, lob komuni, eventwalment dawn meta jikbru jibdew ifittxu lob differenti fejn iħallilhom ir-riżultat li jerbħu l-flus. Mhux hekk? Iżda mbagħad għandi servizz interessanti ħafna għaliex lill-anzjani tagħna, speċjalment dawk li jibatu bid-dimensja, qed iġelluhom jilagħbu imma jilagħbu games normali biex iħaddmu moħħhom. U allura xtaqti li niddiskuti anki wkoll dan is-suġġett. Ħanaraw dan is-servizz. Tiftakar fit-tfulitek kemm qattajt ħin tilab ma' sħabek f'xemx tiżriġ fil-vaganzi tas-sajf, xi logħba futbol jew ħarba jew noli fil-viċinanzi tad-dar, jew inkella tistkenni fid-del tilab il-passju xi logħba boċċi jew biżibeċ. U mbagħad min jaf kemm tiddejjaq meta jasal il-ħin biex titlaq il sħabek biex tmur tiekol. Iżda wliedna kif itqattaw il-ħin liberu tagħhom? Bil-qiegħda l-ħin twil quddiem it-tablet jew inkella jilagħbu eċċessivament il-logħob diġitali b'użu rikorrenti tal-credit cards tagħna. Għalkemm moħħna mistrieħ li qegħdin taħt l-attenzjoni tagħna, jista' jkun li l-attività li qed jagħmlu qed tagħmel ħsara? Jista' da petada jkun hemm xi riperkussjonijiet? Qed inkunu konxi li jekk it-tfal tagħna jdumu għal ħafna ħin jilagħbu l-logħob diġitali, għada fitada jista' jwassal għal problemi iktar serji bħal vizzju tal-logħob tal-azzard li ħad tkun problema kbira kemm għalihom u kemm għal dawk ta' madwarhom. Oħloq bilanċ fil-ħajja ta' wliedek. L-interazzjoni fiżika mad-dinja temm barra ser tgħinhom fl-iżvilupp soċjali tagħhom. Kun rebbieħ. Ara fil-limit tiegħek. Dan il-proġett huwa parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea taħt il-Fond Soċjali Ewropew, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020. Ok, sinjuri, grazzi ħafna li qegħdin magħna miegħi fl-istudio għandi l-Kane Side mill-Gaming Authority. Merħba ħabib. Nsallimlek Karl u nsellem lit-telespettaturi kollha. Kemm qed nieħu gost nintaqa' miegħek. Dan huwa suġġett interessanti ħafna u fl-istess ħin irridu ngħidu illi mhuwiex id-dnub illi tilab, imma illi inti jkollok kontroll tiegħek innifsek hija importanti u dan japplika għal kull suġġett ieħor kejn, mhux hekk? Ekku, Karl, ara biex nibda ħanati daqsxejn ta' sfond minn fejn ġej jiena, mela il-Fondazzjoni Lob Responsabbli, Responsible Gaming Foundation, bdiet fl-2014, kien hemm kunsens parlamentari u din il-fondazzjoni taqa' kif qed tajjeb ħafna inti taħt il-kappa tal-Awtorità Maltija Lob, il-Malta Gaming Authority. X'inhuma l-għanijiet tagħna? L-għanijiet tagħna huma li nkomplu nwassaw l-għarfien hemm barra rigward responsabilità kemm fil-lob u kemm fil-lob tal-azzard, kemm fil-gaming u kemm fil-gambling. Sa dan it-tant inkomplu insaħħu ir-riċerka hemm barra fuq is-suġġett, inkomplu nipprovdu nappoġġjaw alternattivi għall-eċċessività fil-lob u fil-lob tal-azzard fost it-tfal, iż-żgħażagħ u l-adulti, l-anzjani tagħna u permezz tas servizzi ta' support tagħna nkunu ta' spalla għal min sfortunatament jiġi daru mal-ħajt minħabba l-eċċessività li twasslu għal patoloġija. Patoloġija xi tfisser, Karl? Patoloġija meta il-persuna jibda jagħti l-unika importanza f'ħajtu lill-attività tal-lob jew tal-lob tal-azzard.
jonfoq aktar milli jmissu, iqatta aktar ħin milli jmissu. Imma ir-responsabilità kif tidħol fl-attività tal-lob tal-azzard per se. Ir-responsabilità tidħol jekk inti tagħmel limitu fuq il-budget, limitu finanzjarju u fuq il-ħin tiegħek li inti tqatta f'casinos jew inkella f'gambling sites online, hemmhekk ma fiha xejn ħażin, ġifieri hija attività rikreazzjonali, ta' divertiment u soċjali wkoll, kemm għat-tfal, anzjani u iż-żgħażagħ tagħna. L-iżball, sfortunatament, il-problematiċi bdew jinqalgħu meta ikun hemm eċċessività naqbżu l-limitu ta' ħin fil-gaming fit-tfal tagħna, naqbżu l-limitu ta' ħin u ta' flus fil-gambling, fil-lob tal-azzard, fiż-żgħażagħ u fl-anzjani tagħna. Imma kif ħan ikkontrollaw hawnhekk fejn jitlu tfal, rajna l-filmat, tkellimna Karl qabel l-intervista, imma llum nafda it-tifla, it-tifel tiegħi nafdhom joħorġu barra jilagħbu fit-triq kif konna nilagħbu f'dari. Problematika hija issue soċjali, irid ikun hemm bilanċ bejn l-interazzjoni fiżika u dik virtwali fost it-tfal tagħna. Għax inkella jekk jintilef dak il-bilanċ, illum nsemmu każ tfajla ta' 18-il sena tiċċettja kemm trid online, imma mbagħad meta tasal għall-interazzjoni fiżika ta' interview fuq ix-xogħol jew inkella anke date, Issiba diffiċli. issiba diffiċli. Jiġifieri jekk ma jkun hemmx dak il-bilanċ fit-tfal tagħna minn meta jkunu żgħar fil-console gaming tagħhom u ma jibdewx jagħtu importanza lix-xogħol tal-iskola, lis-soċjal, alternattivi bħal l-attività fiżika. Hemmhekk nibdew niftħu ftit it-tieqa għal diversi problematiċi u ma ninsewx li l-console gaming fl-eċċessività tiegħu għax irrid ngħid li l-gaming għandu l-pożittiv ukoll fuq it-tfal tagħna, imma fl-eċċessiv tinsiex Karl li hija attività jgħidula sedentarja fejn inti qiegħed bil-qiegħda għal ammont twil ta' ħin. Allura inti normalment ma tibdix taħli enerġija u anke tmur għall-ikel li mhux sana l-ġisem bħal junk food u hemmhekk tinħoloq problematika oħra għall-obeżità. Imbagħad induru għaż-żgħażagħ tagħna l-importanza tal-alternattiva li jagħmlu sports fiżiku, attività kulturali, edukattiva, soċjali li mhux biss semmejna tfal li laqqas nafdawhom joħorġu barra jilagħbu bil-ballun. Illum il-ġurnata jekk jiġi żagħżugħ it-tifel tiegħek jew tifla ta' 18-il sena, 19-il sena u tgħidlek isma' pa, minix ħa noħroġ tagħllum kważi issarraħ rasek. Bil-ġlied kollu li nisimgħu fuq l-aħbarijiet f'dawn il-lokalitajiet ta' prominanza li jagħtu il-pjaċir u nserħu rasna ngħidu aħjar qiegħda hawnhekk taħt is-saqaf tiegħi, imma taf x'qed tagħmel jew x'qed jagħmel taħt is-saqaf tiegħek qed jilgħab eżempju console gaming għal tul ta' ħin li dan lanqas qed jissoċjalizza ma' sħabu, lanqas qed imur għal lectures. Jiġifieri irid ikun hemm bilanċ. M'iniex ngħid li m'għandux ikun il-gaming, m'għandux ikun like gaming, gambling online, kollox taħt bilanċ. Immorru għall-anzjani, Karl. L-anzjani ma nistawx inneħħuhom mill-ħsibijiet tagħna, lill-ġenituri tagħna. Għaliex? Sfortunatament l-anzjani hemm predominanza anke skont riċerka li wettqet il-gazzetta illum hemm predominanza li l-logħob tal-azzard jintlab mill-sezzjoni adulta minn 51 sena sa 65 sena għandek predominanza. Għaliex x'inhu huma r-raġunijiet li l-anzjani tagħna qed imorru għall-logħob tal-azzard?
iżolament li t-tfal tagħhom lanqas ifittxuhom. Solitudni. Solitudni, depressjoni, jiena dejjem waħdi. Ammont ta' flus Karl li m'għandhomx fejn jonfquhom. Jew inkella saħansitra tibda tinnota ċertu gideb jew ċertu talba l-flus l-tfal u l-neputijiet biex ikomplu jippruvaw jerbħu l-flus li huma tilfu. Allura hawnhekk nagħmel daqsxejn spunt żgħir biex lill-anzjani tagħna ma ninsewhomx, niftakru fihom u ninteressaw ruħna fir-rutini tagħhom. Ħalli jekk ikun hemm dan jgħod għat-tfal tagħna ta' wkoll, ħalli jekk ikun hemm lok ta' vizzju, lok ta' eċċessività, nilqawha mill-bidu. Tajjeb li nagħmlu kuntatt mal-anzjani tagħna, mal-ġenituri tagħna, jekk ma nistgħux inżuruhom, nagħmlu dik it-telefonata żgħira, ma noqgħodx ninħebba wara subajja llum il-ħajja tant saret maġla li daqsxejn telefonata lil ommok u l-missierek xi kultant laqas ikollok ċans tagħmilha matul il-jum. Tajjeb li naraw x'qegħdin jagħmlu, x'għamilt mallum, fejn mort, ma' min mort. Ħalli nerġa' ngħid, jekk ikun hemm lok ta' problematiċi nilqawhom fi stadju bikri. Interessanti ħafna, hawnhekk tajna reżumea sa nsvolġu daqsxejn aktar is-suġġetta fuq dawn l-iskaletti tal-ħajja relatati ma' kull persuna. Ħanerġgħu mmorru lura t-tfal. Jiena nemmen ħafna fl-edukazzjoni, jiena perswas li inti wkoll, fundazzjoni wkoll, u tgħidli iva jrid nibdew mit-tfal. Nemmen ħafna li jekk iridu bidla għall-aħjar, alright, nagħmlu kampanji kif nagħmlu, ġieli taraw fuq l-istazzjon tagħna kontinwament viżavi dan is-suġġett fuq kemm għandna nindirizzaw u nqogħdu attenti li ma nilabux bla doġġ u għandna nkunu responsabbli. Ma jekk hemm xi ħaġa li hija xi ħaġa tant li qed tinkwetana fis-soċjetà tagħna rridu nibdew mit-tfal. It-tfal illum iva huma ingaġġati ma' dawn it-tagħmir elettroniku, il-devices, il-tablets, il-mobiles, sejħilhom li trid. Ma nafx jien hawn min għandu 2-3 naraw meta mmorru jien naf niklu f'restaurants ninsertaw bina b'kollox għax jiena m'iniex xi ħaġa differenti. Kulħadd rasu baxxuta u jtija fuq il-mobile tiegħu sakemm ma nibdewx nibagħtu wkoll il-messaġġi lil xulxin minn fuq l-istess mejda jew faċċata ta' xulxin. Il-kelma bilanċ hija importanti. U naħseb li hemmhekk iridu mmorru li żjed u l-kampanji tagħna u l-enfasi tagħna fl-iskejjer tagħna għandhom ikunu fuq il-kelma bilanċ. Ekku il-bilanċ hija importanti immens. Illum il-ħajja virtwali kważi qegħdin nagħtuha ċans għax dan kollox iħollu jorbot mill-bniedem fl-aħħar tal-ġurnata, qegħdin nagħtu ċans din il-ħajja virtwali tieħu over fuq il-ħajja reali. Vera. Illum tisma' bil-VR experiences, virtual reality, li dejjem it-teknoloġija qiegħda tavvanza. Ħanaslu f'punt fejn tilbes sempliċi nuċċali u tispiċċa f'realtà li tiggosta inti tgħix ħajja virtwali. Rridu noqogħdu attenti. F'kull ħaġa hemm it-tajjeb u hemm il-ħażin u hemm il-linja tan-nofs. Issa, jekk għandna it-tfal tagħna li jieħdu pjaċir u għaliex le jilagħbu bil-konsol gaming, isma' bħala ġenituri rridu ninteressaw ruħna fl-attività ta' wliedna. Impoġġu bil-qiegħda magħhom u nispjegawlhom x'inhu t-tajjeb tal-attività u x'inhu l-ħażin u x'jista' jikkawża l-eċċessività. Jiġifieri, x'inhu t-tajjeb tal-gaming? It-tajjeb tal-gaming huwa għandek issaħħaħ l-attenzjoni tiegħek. Tħaddem il-hand to eye gestures tiegħek.
tissoċjalizza wkoll b'headsets u saħansitwa llum il-ġurnata b'virtual reality experiences anke tuża il-gaming experience tiegħek bħala attività fiżika. Imma mbagħad jekk il-kontroll ta' ħin, il-limitu ta' ħin tinqabes dik is-sija fil-ġurnata, dik is-satejn fil-ġurnata b'mod ta' kuljum on a daily account, hemmhekk jista' jibdew jinqalgħu problematiċi bħal junk food, immorru għall-obeżità, xogħol tal-iskola ma jsirx, il-grades, il-marki fl-iskola jibdew jonqsu u bħala ġenituri għandna nibdew nirrealizzaw, nieħdu interess li hemm xi ħaġa ħażina bit-tifel jew tifla tagħna. Ir-raġuni ħafna drabi ġenituri jgħidulek isma' x'qegħdin kwieti hu. Ekku illum il-ġurnata tajja bis-sigħat tiegħek ix-xogħol tmur id-dar, għandek ix-xogħol tad-dar ukoll x'tagħmel biex joqogħdu kwieti intihom l-iPad jew il-mobile. Jew inkella isma' ġil weekend għandi bżonn nistrieħ jiena wara ġimgħa xogħol immorru restorant u kif qed tajjeb ħafna inti tara tfal li laqqas itellgħu għajnejhom minn fuq l-iskrin. Jiġifieri il-ġenituri għandhom jużaw it-teknoloġija għal ġid tagħhom stess. X'jiġifieri Karl? Li inti llum għandek settings partikolari fl-apparat teknoloġiku li tista' pereżempju tillimita il-ħin li t-tfal tagħna jqattaw fuq l-apparat. Għandna nużaw Screen time jgħidulu. Għandna nużaw l-apparat elettroniku għal bżonn. Fordi ma nistgħux aħna noqogħdu ngħidu ħafna affarijiet li t-tfal tagħna meta aħna din nagħmlu daqshom jekk mhux arbinhom għax inkella l-eżempju jkaxkar, fordi nutri toqgħod tajlud fil-mobile. Neħli mobile ħadd ikoll, imbagħad inti tkun bil-mobile, fordi pereżempju, qed tifhem. Jiena niftakar pereżempju meta konna żgħar waqt il-ħin tal-ikel, pereżempju, laqas television ma konna nixalu, tajt illum qas toħloma li forsi tajda ma tfal u xbera. Però għal xiex qegħdin ngħidu dan kollu għaliex u bad wara tkellimna fuq iż-żgħażagħ, eventwalment fuq l-adulti, u bad tkellimna fuq l-anzjani tagħna, dan huwa ripple effect. Għadri minnaw u tan snin oħra fejn ħajmur dal-pajjiż. Il-bniedem, il-Malti, il-familji Maltin u Għawċin, kif se jiżvolġu ruhom viżavi anke wkoll il-lob tal-azzard. Għaliex id ngħidu dan. Għaliex jekk inti għandek tifla li l-ammont ta' ħin ta' kuljum li qattaw fuq it-tablet billi jilagħbu games differenti, eċetera, eċetera, eventwalment daw kif għadna meta jikbru ħajibdew iħarsu lejn lob alternattiv, mhux lob iżjed li noqgħod jien nispara dak u dak jispara li pereżempju jew xi logħba tal-karozzi jew nkella xi logħba tal-FIFA u tal-futbol, imma jibda jgħidlek isma' jien issa adult u allura għandi l-flus, għandi l-pocket money tiegħi, għandi il-credit card, nista' nużaw, nista' jiena nibda niggambilja, vol diri nibda nilab ir-rulett u ħafna affarijiet oħra illum mitħaġa fuq l-internet. Illi nerġa' ngħid m'hemm xejn ħażin, basta jkollok il-kontroll. U l-kontroll huwa l-qofol ta' kollox. L-issuq karozza veloċità mhijiex ħażina għax inkella ta' warajk jekk ma ssuq sew jibda jpaqpaqlek u trid iżżomm ir-ritmu ta' traffiku. Imma jrid ikollok il-kontroll għax inkella tispiċċa ċol ħajt, ikun hemm xi inċident u x'ver. Ekku, ara, Karl, il-gaming dejjem javvanza. Il-teknoloġija dejjem tavvanza. Il-gaming fi żmieni kienet attività nistgħu nsejħula hekk mingħajr riskju finanzjarju. Illum il-ġurnata permezz ta' terminoloġiji ġodda bħal loot boxes u skin gambling qed jidħol il-kunċett bil-mod il-mod tal-lob tal-azzard fil-gaming tagħna. X'ġifieri, x'in il-loot box? Loot box tkun kaxxa waqt il-logħba fejn il-pupu tiegħek jasal għalija fil-livelli inti tkun qed tilab u tħallas ammont biex tiżvela dik il-kaxxa x'tista' tik. Tista' tik armatura aħjar għall-pupu tiegħek, tista' ma tik xejn, allura inti qed tħallas
bir-riskju li tista' ma tieħu xejn. Hawnhekk nerġa' ndur daqsxejn fuq il-ġenituri u noqogħdu attenti meta t-tifel tagħna t-tifla tagħna tiġi fuqna u titlobna l-kard tal-bank, Karl. Irridu noqogħdu attenti jekk marret tajjeb fl-eżamijiet u tixtieq tixxi pupu aħjar fil-gaming tagħha. Okej, il-kard tal-bank poġġi ħdejha, ara fejn qed tuża, daħħal inti d-dettalji taf dax il-kard tal-bank tiegħek lit-tifel jew tifla tiegħek għaliex illum nafu li t-teknoloġija tant avvanzat li tissejvjalek il-kredenzjali kollha. Imbagħad kif l-għada laqas biss tiġi t-tifla tiegħek titolbok il-kard għax il-kredenzjali jkunu ssejvjati kollha u kemm tafu żbuttuna. Imbagħad fl-aħħar tax-xahar tirċievi l-kont u tgħidha x'ġara. U nafu bistejjer kbar ta' ħafna flus li ntefqu mit-tfal bla kunsens tal-ġenitur ila li sar dan l-iżban li qed jgħid jgħin. Iżda mbagħad kif jgħid il-Malti fatta la żorba m'hemmx tagħmel, voldiri dan mhux sejtuk il-flus lura, jekk inti xrajt xi ħaġa, jekk inti tifel it-tifla u uża il-credit card tiegħek biex jagħmel użu minnha xi logħba partikolari kif qed jgħid biex jixtri xi affarijiet, mhux xi affarijiet biex iġġebihom id-dar, ta' jixtru affarijiet biex jibnu kastell pereżempju. Xew dawn il-logħbi ħajruk. U tara nies li huma fissati li tkun adulta għandek ir-responsabilità tiegħek, għandek l-età tiegħek, imma tfal illu noqogħdu attenti ħafna. U ħaġa oħra, Karl, skużani ħan interrompik, illum il-ġurnat qed nisimgħu il-terminoloġija ta' e-sports, iridu noqogħdu attenti. Hemm differenza bejn professional gamer li l-attività tal-gaming titqies bħala attività sportiva li saħansitra il-plejer li jkun qed jilgħab ikun jilgħab b'mod professjonali ta' kuljum u saħansitra jaqla l-flus minnha. Social gamer li biex nispjega ftit huma aħna li nilagħbu għal-ħin tax-xogħol biex nistrieħu eċetera, eċetera, u l-problematic gamer. Jiġifieri il-linja bejn is-social gamer u l-problematic gamer hija fina ħafna. U rridu noqogħdu attenti li nimxu mal-linja tal-kontroll ta' ħin. Għax, nerġa' nirrepeti, jekk ikun hemm eċċessività kbira fil-ħin li t-tfal qattaw quddiem l-screens jilagħbu il-gaming, eċċetera, ta' anke llum il-ġurnata sempliċi tara t-televiżjoni, jekk inti tara t-televiżjoni b'kontroll ta' ħin mod, jekk inti tqum minn filgħodu sa tard billejl tara t-televiżjoni, hemm xi ħaġa ħażina, ħajkollok reperkussjonijiet anke fuq saħħtek. Mhux anke min jorqod ħafna u anke min jorqod bil-qeda ħafna. Kollox, irid ikun hemm il-kelma oħra, bilanċ, il-bilanċ. Kultant diffiċli ħafna biex insibuh. Illa li xi tfal mbagħad eventwalment jiġu żgħażagħ, jiġu adolescenti mbagħad jiġu żgħażagħ. U diffiċli biex neqilbu s-sitwazzjoni mill-lejl għan-nar. Dan anki wkoll suġġetti oħrajn soċjali, jekk inti qatt ma tkellimt mat-tifel u t-tifla, kif ħadd tippretendi tifel jew tifla ta' 16, 17, 20, 18 sena ħajitkellmu miegħek, jekk inti qatt ma kien hemm dak il-bond. Importanti, dak li inti taġixxi ma' tfal, eventwalment ħassibu anki wkoll fiż-żożija u mbagħad anki wkoll fil-futur. Iż-żgħażagħ tagħna wkoll ħafna drabi jispiċċaw vittma tal-logħb u qegħdin ngħidu logħb illi llum huwa aċċessibbli għal kulħadd fuq l-internet. Da biex ma nsemmux logħb ieħor illi jiġu imħajra biex imorru jilagħbu bħalma huma il-kazinos u ħwienet oħrajn illi huma permessibbli għall-adulti għal ċertu età illi fuq illi dawn iħajruk. Issa jħajruk mhux minn fuq barra, jħajruk minn fuq ġewwa, fuq barra kollox tara iswed, imma fuq ġewwa mbagħad ħafna kuluri u ħafna qniepel u ħafna daq tisma' dawk il-ħsejjes tal-kaxex illi ta' rebħ ta' nies, eċetera, eċetera. U allura dak li jkun jittanta xortieħ u jibda jgħidlek ma ħa nipprova għaliex forsi il-10 euros li għandi nġiba 20 u nġiba 30. U forsi darba ġitek żewġ u tlieta ġitek żmerġ kif ngħidu. U dejjem tipprova dbenġel. Il-bużilli sum illi inti biex tipprova inti terġa' takkwesta dak illi tlift jew issib min jipprova jaljinak billi jtik xi flus jew huma biex huma jkunu jistgħu
dak li jkun jilab, iżda mbagħad titħallat ir-reperkussjonijiet ta' dawk il-flus li inti tkun sellift. Skużawni, jew għassija anki tibda inti dbieħ l-assi tiegħek. Jien naf għandek xi ħaġa ta' valur għall-loġġ li lajtu fil-Griżma ħanivvinta illi forsi jiswa tant beħħejtu biex inti tilab. U nibqgħu għaddejjinek. Ekku, Karl, il-gambling, il-lob tal-azzar, kif ngħidulu bil-Malti, l-istess kunċett bħal gaming. Inti għandek attività li fiha inti qed tqatta ammont ta' ħin u qed tonfoq ammont ta' flus bit-tama li inti tirbaħ. Issa, dik l-attività awtomatikament involvi ċertu riski finanzjarji. Allura importanti li nimxu mal-budgets tagħna u nimxu mal-kontrolli ta' ħin. Hawnhekk nirrimarka li persuna biex tkun tista' tidħol f'każino liċenzjat mal-Awtorità Maltija l-lob irid ikollu jew ikollha minn 25 sena il fuq. Jekk dik il-linja tal-kontroll sfortunatament tinqabes ma nkunux lesti li ngħidu isma' issa daqshekk nqumu minn fuq dik il-mejda tal-lob, iva Karl ikun hemm riperkussjonijiet soċjali, nisimgħu każijiet ta' vjolenza domestika ikkawżata mill-lob tal-azzart eċċessiv, gideb fil-familja l-uliedna ma nagħtux kasom, l-aktar ħaġa importanti tispiċċa l-lob tal-azzart, nispiċċaw ngħixu f'dinja ta' ħolm fejn il-persuna tiġi aljenata mid-dinja reali, dejjem toħlom, tiffantasizza għal karozza aħjar, ħajja aħjar, dar aħjar, eccetera, u tispiċċa tberbaq mhux biss flusa imma l-għajxien tal-maħbuba jew maħbub tiegħu jew tagħha u ta' uliedu jew ulieda. Riperkussjonijiet mentali, depressjoni, ansjetà. Riperkussjonijiet fiżiċi, l-attività tal-lob tal-azzart, il-vizzju tal-lob tal-azzart ma joħloqx. Allura il-persuni ta' madwar li vvizzjat Karl diffiċli aktar għalihom biex jindunaw li l-maħbub tagħhom għaddej minn problematiċi. Allura rridu noqogħdu daqsxejn attenti għal ċertu sinjali finanzjarji pereżempju. Il-persuna ħlief tgerger għax m'għandix flus, ħlief pereżempju jkollha ammont sostanzjali ta' cash fuqha pereżempju. Statements mill-bank, ċekkijiet jibbounsjaw, jiġifieri il-maħbubin, il-persuni tal-madwar ukoll għandhom bżonn is-support, mhux biss l-vvizzjat. Riperkussjonijiet oħra fuq uliedna fuq it-tfal tagħna. Illum il-ġurnata rridu impoġġu bil-qiegħda ma' tfal tagħna u nispjegaw li l-missier jew l-om għandu iva problema, vizzju, imma qed ifittex is-support ma fiha xejn ħażin li t-tfal jgħidu li l-missier jew l-om huwa vvizzjat, induna bl-iżball li jagħmel u qed ifittex l-għajnuna. L-importanti hawnhekk Karl li l-persuna li tkun qed tbati tgħaddi minn żewġ passi importanti li tammetti li għandha problema bil-vizzju tal-lob tal-azzart u li tammetti li għandha bżonn is-support. Kif se tieħdu is-support? Il-Fondazzjoni Lob Responsabbli tħaddem il-linja ta' support nazzjonali 1777 fejn kull min iħoss li l-attività tal-lob tal-azzart qed toħloqlu inkwiet personali, inkwiet mentali, inkwiet fil-familja, tajjeb li jċempel fuq dak il-numru, l-Fondazzjoni tħaddem staff professjonali, nisimgħu il-karba tal-ivvizzjat u nagħtu s-support anke id-fit ma' entitajiet oħrajn, bħas-Setqa, Caritas, eccetera. Jekk il-persuna tistħi tħossa skomda li saħansitra issemma leħina,
issa hawnhekk nesiġi li s-servizz tal-wieħed 777 huwa konfidenzjali, servizz konfidenzjali u l-anonimità tinżamm b'mod assolut. Imma issib każijiet fejn il-persuna xorta tista' tissemma leħinha. Tista' tidħol fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt u hemmhekk bottom right hand corner fuq il-lemin issib l-option ħamra taċ-chatline fejn hemmhekk flok iċ-ċempel tista' tiċċettja mal-istaff imħarreġ tagħna. Ma fiha xejn ħażin, is-servizz ta' support jitħaddem ukoll mhux biss għall-avvizzjat imma jitħaddem ukoll għal xi pariri lill persuni tal-madwar għal xi informazzjoni li persuni ikunu jixtiequ jieħdu mill-fondazzjoni. Tajjeb immens li l-persuna tagħmel kuraġġ, jiena nħobb nirrepeti ngħid li tkun ta' gazz biżżejjed Karl biex taqleb il-folja ta' ħajjitha għal pożittiv. Is-soċjetà huwa dmir tagħha li tipprovdi s-support u l-fondazzjoni għalhekk qiegħda hemmhekk. Ejja ħalli nilqgħu il-problematiċi mill-bidu ħalli l-persuna ma tispiċċax ħażin iżżejjed dara mal-ħajt u ma tidħolx f'problematiċi oħrajn. Normalment Karl, vizzju iwassal għal vizzju ieħor, problematika tidħol f'problematika oħra. Nisimgħu każijiet ta' użura, pereżempju, biex persuna tmantni l-lob tal-azzard tagħha. Inħallas lill persuna bear immur fuq persuna nitlob għal flus biex inħallas persuna ċeha u noqogħdu nilagħbu il-musical chairs ngħidilha jiena. Noqogħdu attenti, illum nsemmihom u nirringrazzjahom minn hawn is-setqa. Tħaddem servizz ta' użura, ċemplu nqabdukom magħhom aħna. Is-servizz ta' supporti qed hemm, Karl, irridu nkunu ta' gazz biżżejjed li nirrealizzaw li għandna l-problema u nirrealizzaw li mhux se taqa' d-dinja jekk nerġa' ngħid nkunu ta' gazz biżżejjed biex nilqgħu nkunu sodi fil-rehab tagħna u niftakru mhux biss inħarsu mhux biss lilna nfusna imma nħarsu wkoll fuq min jiddependi fuqna. Inħarsu lejn uliedna, nħarsu lejn il-benesseri tal-maħbubin tagħna. Il-linji tagħna huma miftuħin min jixtieq li jintervjeni jidħol magħna fid-diskussjoni tiddejqu xejn ninsabu f'xandira diretta rġejna ritornajna lura, illum huwa t-tlieta 23 jum minn dan ix-xahar sabiħ ta' Awwissu, għal min iħobb is-sajf, għal min ma jħobbx is-sajf ma tantx jogħġbu x-xahar ta' Awwissu, nistennew li ħajkollna ħafna tidlik ta' riħ isfel għax-xahar ta' Settembru, ġbera ftit jiem il-bot minn xahar ġdid ukoll fi Gżejjer Maltin u għawċin 27-500-500-600. Imma qegħdin ngħidu dan kollu kejn il-fatt li aħna u Malta da bħal meta ngħidu aħna nitkellmu fuq l-alkoħol. Għamilna perjodu minn konna żgħar, konna fuq il-mejda jixorbu l-imbejt. Jekk ġej festa party, l-festa tar-raħal nixorbu. Jekk ġej l-kappillan dak iż-żmien da konna żgħar aħna intuħ il-whisky. L-alkoħol huwa parti bil-kultura tagħna wkoll. Il-lob ukoll. Jien naf xi fieri, xi li Maltin, xi pedina konna ngħidulhom meta konna żgħar aħna llum nafx għadhom xi jsiru u daqqa terbaħ statwa u daqqa terbaħ xi ħaġa u daqqa terbaħ ħemper. Għaddi li qed nilagħbu wkoll. It-tombli hu, voldi li l-każini jagħmlu t-tombli, jiriklamawhom, imorru n-nies. Il-lottu nhar ta' Sibt jiena niftakar kien ikolli lista sħiħa kont iżżajjin u kont immur fil-kju biex naqta' l-biljetti. Dak iż-żmien ma kienx hawn naħseb ir-regoli ma nafx, ma jien niftakar li s-Sibt kont nobodu għax noqgħod immur bin-numri hemm u da. Hija fil-kultura tagħna di. Il-lob tal-azzard ilu mal-Malti u għawċi minn żmien il-kavallieri u anke oltre.
Jiġifieri hija parti mill-kultura tagħna, imma il-bniedem aktar ma jgħaddi żmien aktar jevolvi mentalment u aktar jirrealizza x'jagħmillu tajjeb biex ma jagħmilux tajjeb u jirrealizza kemm hu importanti nerġa' nirrepeti l-bilanċ. Jien niftakar żmien fejn in-nanniet jibagħtu lin-neputijiet jixtru l-biljett tas-Super 5. Illum ma tistax tagħmilha Karl, jiġifieri iż-żminijiet javvanzaw, il-moħħ tal-bniedem javvanza u għandna nirrealizzaw li isma' ċertu affarijiet huwa tajjeb li natwawhom bilanċ, ituna dak il-pjaċir anke jekk għal perjodu żgħir, ituna dik ir-rekreazzjoni nissoċjalizzaw ma' sħabna tarhom l-anzjani fit-tombli jissoċjalizzaw bejniethom, imma kull estremità hija ħażina. Hemm mod tiġi l-ġurnata tal-lotterija u nilab biljett jew żewġ biljetti, hemm mod l-ammont ikun kbir tiġi dik il-ġurnata u jien nixxi 50 biljett. Jiġifieri rridu noqogħdu b'sebgħinejn mhux biss għall-atteġġjament tagħna imma l-atteġġjament ta' min qed jarana, it-tfal tagħna. Jekk aħna indaħħlu l-użanza nagħmilek imħatra li jekk tmur tajjeb l-iskola l-għadda l-istess nagħmilek imħatra qed indaħħlu ċertu terminoloġiji li t-tfal tagħna joħduhom bħala normali, imħatra. Normali, jemur ma' sħabu mbagħad jidhom nagħmlulkom imħatra. U l-imħatra mhix xejra li qed tilab hu. L-scratch cards, pereżempju, għamilna żmien hawn Malta kulħadd bl-scratch cards kulħadd jagħti. Il-ammont kbir ta' scratch cards f'idejn it-tfal tagħna noqogħdu attenti wkoll. Għamilna improvements kbar. Improvements kbar. Kif qed jiena il-bniedem jevolvi mentalment. Immur għal-gaming fit-tfal tagħna, Karl. Jekk jien ħanixxi logħba lit-tifel tiegħi għall-miliet, isma' noqgħod daqsxejn attent. Fuq il-peggy number x'inhu? Li inti fuq il-logħba jkollok numru l-età ta' kemm irid ikollu l-plejer li jilagħba. Jekk jiena ħanixxi logħba lill-tifel tiegħi li għandu 12-il sena u għandek miktub 18 bl-aħmar, għandek tirrealizza li l-logħba mhux adattata għat-tifel. Huwa xejn dan kbir ta' moħħu avvanzat. Imma rridu ndaħlu f'moħħna wkoll li n-norma li t-tifel tiegħek jew it-tifla tiegħek se tipprova mingħajr kontroll, mingħajr il-kontrolli tal-ġenituri li tilab bħala ammont ta' ħin. Issa li tilab għal ammont ta' ħin li diġà huwa ħażin logħba li hija adattata liha mod. Li tilab għal ammont ta' ħin logħba li mhix adattata għaliha, ara kemm inti qed tigrava aktar is-sitwazzjoni. Rajna ħafna affarijiet u kawżi verament koroħ. Ħadraw dan is-servizz interessanti ħafna, l-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One News għamlet dan is-servizz u mbagħad wara nieħdu t-telefonati tagħkom it-telespettaturi wkoll. Okej, b'għu magħna. Intlaħaq ftehim bejn ir-Residenza San Vincenz de Paul u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Mind Sports biex tul is-sena li ġejja jiġu organizzati sessjonijiet tal-logħob għar-residenti li b'mod speċifiku jieħdu ħsieb is-saħħa mentali tal-anzjani. Fil-fatt, l-inizjattiva tinkludi logħob, paċċess u backgammon flimkien ma' kompetizzjonijiet u attivitajiet oħra li huma magħrufin li jrawmu ħiliet aħjar tal-ħsieb. Din l-inizjattiva se tipprovdi qafas li jagħti opportunità lill-anzjani biex jissoċjalizzaw iżjed bejniethom u jikkompetu ma' residenti oħra f'atmosfera soċjali u ta' ħbiberija. Dan jgħin ukoll biex jolli l-ispirtu u l-moral tal-anzjani li għaddew minn sentejn ibsin ħafna ta' pandemija u distanza soċjali. Dan il-logħob qed isir f'sessjonijiet ta' satejn kull ġimagħtejn fejn ir-residenti qed jinvolvu ruhom kemm fit-teorija u anke fil-prattika marbuta ma' dawn l-attivitajiet. F'kull sessjoni jkun hemm żewġ persuni mill-organizzazzjoni volontarja tal-Mind Sports li twaqfet apposta biex tintroduċi l-idea ta' dawn l-attivitajiet fost ġenerazzjonijiet differenti biex tintlaħaq kull kategorija ta' età. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela żar lill-anzjani waqt waħda minn dawn l-attivitajiet u bl-anzjani jissoċjalizzaw fl-isfond tkellem dwar l-importanza b'mod holistiku ta' ftehimiet bħal dawn.
diversi residenti qed jiltaqgħu flimkien fi spiritu ta' ħbiberija biex jilagħbu dan il-logħob bħal pereżempju drafts, chess, backgammon, sudoku. Dan huwa logħob li iżomm il-moħħ attiv u nafu li jista' jippreveni d-demenzja. Grazzi hemmhekk lil One News għal dak is-servizz interessanti ħafna. Hemm xatt fuq il-linja, ħanoħdu minn hemm fuq il-linja mbagħad xtaqt nagħmel daqsxejn referenza għal dak li għadna kif rajna x'interessanti wkoll. Hello? Hello. Yes, insellmulek. Insellmilkom. Jiena l-iktar kelma li laqtitni il-kontroll. Il-kontroll. Minn dak jien ma kellix qatt ma kelli kontroll f'xejn. Jekk naqbad nilab m'hemmx kontroll. Jekk naqbad nixrob, semmejtu s-setqa li ma kienx is-setqa jiena għalija. Illum żgur li mejjed għax kien it-tabiba għadlet l-ġimgħat oħra baqalek ħajja għax labda bqajt niekol imbagħad u kont alkoholik bil-pedigree ġifieri. Imma llum grazzja Alla li 21 sena ma nixrobx sober. U jekk kienu logħob kien għadni għarus, għadni żgħir ġifieri għax 14 sena bdejt minnhom. U l-istess, konna nilagħbu table soccer mhux biex nilab, mhux biex nieda. Domt 4 ijiem imbagħad ejja nagħmlu għaxelejn dak iż-żmien kien għadni bi 3 liri fil-ġimgħa paga jien. U kont niġi laqqas kien ikolli biex immorru naraw film jien wara mara. Dak iż-żmien kien autokis in-naxxar stess ġifieri għax jien min-naxxar. U l-affarijiet eħżiena dawk li huma vizzi jien kollha kont inħobbhom, kollha kont ngħaddi minnhom. Il-biża' tiegħi kien li once li nibda diffiċli biex nieqaf għax kontroll ma kelli qatt. Il-dawk li qegħdin jismawna irridu ngħidulhom kontroll il-ħin kollu. Anke jiġi l-miliet jgħidu wara ħan jieħu 4 tal-miliet ma jkunux imdorrijin. Jiena la volja kont alkoholiku nixrob fl-iskun whisky kważi kuljum. Xorta fil-bidu laħaq, mhux fil-bidu bissa ġifieri jiġu momenti illi anke knieħu 2 dabil, jitilgħu ġo rasi u ma nkunx kapaċi biex insuq u ma nkunx kapaċi jibda jħelli l-sieni imbagħad ħalli nibqa' għaddej isni mhux jien u kemm ħalli nagħti ċans il-ħadd ieħor għax jekk nibda hemm mara rajta kemm jonħolok f'kollox jekk nibda għandi problema biex nieqaf. Le ma jien ħallejtek tesprimi il-mod ta' kif inti esperjenzajt il-ħajja tiegħek anke wkoll viżavi dan is-suġġett. Nirringrazzjawk għall-grazzja Alla inti wkoll għattilna illi dan il-perjodu għadda minn fuqek sibt lajnuna. Tajt 21 sena kollox. Nirringrazzjawk li qsamt l-esperjenza tiegħek magħna ta' Dejjem blajnuna Alla, Ukoll. Grazzi ħafna. Valuri daw. Ara, kollox, ma kollox irridu nsemmuha il-kelma valuri għaliex sfortunatament naqset mod drastiku. Sinjur għamel ħafna kummenti sbieħ u interessanti immens. U naħseb mela tisimgħu testimonjanza bħal din u vera aktar forsi tidħol fil-qlub u fil-imħuħ ta' dawk li jkunu għaddejjin minn diffikultajiet. Però tista' tgħid li kulħadd jista' jaqa'. Ħadd mu aħjar minn ħadd. Jiena nħobb nuża l-frażi tal-Mikpilino Grek, kulħadd jinsab f'baħar wieħed. Li tkun debboli fil-ħajja faċli ħafna. Tista' tkun debboli minn issa għal mbagħad, millum għal għada. U allura m'għandniex nitkażaw b'ħadd, m'għandniex ninsinwaw jew nakkużaw lil ħadd, għaliex aħna qegħdin ngħixu f'dinja u jekk ma tkunx int ikun membru tal-familja, it-tifel, it-tifla, wliedek, wliedek. Kif jgħid il-Malti kulħadd għandu xi xogħol. Hija importanti ħafna. Jew inkunu bħala komunità u ngħinu l xulxin, mhux nippruvaw nafġu. Jekk tara persuna qiegħed ma fiex kompli tafġu, kompli tħajru biex inti jiddejjem minn għandek. Irid ikollok wiċċek imċappas ma nafx xiex.
biex inti da forsi ħatiħu xi ħaġa minn għandu. U inti taf li qed ma affeċ kompli tabġu. Prova torih it-triq it-tajba. U allura forsi dan huwa l-messaġġ tagħna ejjew bħala komunità bħala pajjiż infittxu nerġgħu mill-ġdid il-valuri tagħna. Il-valuri li jimpurtana minn xulxin mhux biex nissindikaw fuq xulxin, imma biex ngħinu l-xulxin anke f'sitwazzjonijiet bħal dawn. Fuq dak il-filmat li rajna u anke wkoll fuq dal-kumment tas-Sinjur Kane ħanamlu l-konklużjonijiet tagħna sar il-ħin. Iva, il-kumment tas-Sinjur nifraħlu minn hawnhekk għal dawk is-snin kollha li jirkupra mill-vizzji li huwa kien għaddej minnhom. Huwa każ klassiku Karl mid-dlam għad-dawl. U neħdu eżempju b'din il-persuna li għadha kemm ċemplet għaliex jekk nagħmlu moħħna hemmhekk u npoġġu bil-qiegħda u niftakru mid-dieqa mid-dwejjaq kollha li għaddejna minnhom u mid-dwejjaq kollha li ġielna lil ta' madwarna lil maħbubin tagħna jgħaddu minnhom, inkunu kapaċi kif kien kapaċi s-Sinjur jaqleb il-folja tiegħu għall-aħjar. Vis-à-vis il-feature tal-aħbarijiet, l-istess huwa eżempju klassiku ta' kif il-logħob mhux teknoloġiku li jista' jkun teknoloġiku wkoll. Nistgħu nużawh għal-pożittiv. Għal skopijiet tajba. Għal skopijiet tajba l-feature semma jagħmlu satejn fil-ġimgħa iħaddmu il-menti speċjalment anzjani li jbagħtu minn dimensja. Nafu kemm kifra d-dimensja. L-estremitajiet huma kollha ħżiena xorta waħda. Satej fil-ġimgħa mod jekk jagħmlu kuljum 5 sigħat, 6 sigħat jilagħbu dawn il-logħbiet ħażin ukoll. Ġifieri il-bilanċ, is-Sinjur semma l-kontroll. Il-bilanċ, Karl, il-bilanċ u l-kontroll. U kollox għandu t-tajjeb tiegħu u għandu l-ħażin tiegħu. Ejja nitalmu, ejja nagħlmu lilna nfusna, ejja nirriċerkaw, inkabbru l-għarfien tagħna fuq dawn is-suġġetti moderni. Ejja ngħidu hekk, is-suġġetti moderni u attivitajiet moderni bħal gambling online, iGaming, xiġifieri gaming, xiġifieri loot box, xiġifieri. Ejja narfu lilna nfusna ħalli nkunu nistgħu nittekiljaw aktar l-esperjenzi ġodda li aħna xi kultant inħossuna f'diżaġju, l-esperjenzi ġodda li għaddejjin minnhom it-tfal tagħna, iż-żgħażagħ tagħna, ħafna drabi Karl. Ngħidu ma nkunux nistgħu nifhmu iż-żgħażagħ tagħna minn xi huma għaddejjin, jew it-tfal tagħna minn xi huma għaddejjin, illum ngħidu li t-tfal tagħna jittwildu fit-teknoloġija. Alla jbierek it-tfal ta' sena sentejn ikunu jafu jħadmu l-mobile aktar minna. Nieħdu l-pożittiv, nieħdu l-negattiv, jekk naqgħu sfortunatament fl-estrem is-soċjetà tipprovdi s-support 1777 il-fondazzjoni qiegħda biex tagħti s-support tagħha. Kane, thank you li kont magħna. Grazzi lilek. Vera ħadd gost u nifraħlek għal mod ta' kif twassal il-messaġġ. Nispera ma tkunx l-aħħar darba din għax nixtieq nintaqa' miegħek aktar sa spiss. Illa għaliex żguru mhux forsi għandna ħafna fuq xiex niddiskutu viżavi dan is-suġġett. Għaliex kif smajna s-Sinjur stess, il-lob tal-azzard b'mod aċċessiv u mhux responsabbli jista' jwassal ukoll għal vizzijiet oħrajn. Postom anke wkoll l-alkoħol biex tipprova minn għalik tnessi il-problema illi nħolqitlek permezz tas-sitwazzjoni. Nixtieq nieħu l-okkażjoni biex inselli hawnhekk għas-Sur Robert Arrigo, għall-Onorevoli Robert Arrigo li għalinna li waqt li għaddej bil-kura tiegħu qiegħed isegwi l-programm tagħna. Dejjem tkun qiegħed fil-ħsieb tagħna u fit-talb tagħna mhux tiegħi biss, mhux tal-familja tiegħi biss, iżda tal-familja estensiva li jseguna ta' kuljum. Onorevoli Arrigo, nawguralek fejn ta' manaj u jalla li ma ddumx ma terġa' tkun magħna fil-programm Living Show f'dawn is-sezzjonijiet li tant kont tieħu gost tkun magħna. Ftit mumenti ta' riklami wara ħan nisimgħu il-messaġġ ta' Donatello Pisani u li jaħodna mbagħad tas-sezzjoni flimkien ma' Mark Morales u Matteo Sgrasso. Aw magħna.